Binjari għal-snin twal kienet stazzjon tar-radju fal-far se tibda servi bħala santwarju l-ġdid għall-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati. Dan wara l-sena li għaddiet, l-AAA kellha tirritorna ċ-ċwievet tal-binja li kienet ilha tokkupa għal 16-il sena fil-Marsa wara l-istidien tal-bulura l-proprjetà mikrija. Waqt iż-żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastrutturi Mbord qal li wara li l-Gvern għadda l-proprjetà lill-AAA għaddi proġett biex il-proprjetà fħalfar jinbidel f'post bi standards għoljin faċilitajiet varji. Ix-xogħol jitt-tarrinovar qegħdin isiru b'investiment konġunt bejn l-Assoċjazzjoni u sosten qawwi tal-Gvern b'ammont ta' fondi f'xogħol li qed isir mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet u l-Infrastruttura. Fost oħrajn għaddej xogħol biex il-faċilitaj kollha water heaters, aluminium, grati tal-ħadid, il-qoħa l-annimali u sistemi tal-ilma waterproofing. Rosalind Gawċi, l-amministratur tas-santwarju qalet li hekk kif tfaċċat il-problema li kienet se tħallihom mingħajr saqaf fuq rashom. Is-sosten tal-Gvern kien rigala l-annimali abbandonati kollha. Dan is-santwarju ħajkun state of art, santwarju kif suppost, kif fil-fatt il-pjanti kopjajnihom skont is-santwarji fuq barra u wkoll skont l-Animal Welfare Act ta' Malta. Ħajkollna l-reception, ħajkollna l-kwarantina, l-isolation area, il-kamra tat-tabiba, l-clinic room, l-store room, il-housing area qsamniha għall-klieb iż-żgħar, għall-klieb ix-xjuħ, għall-klieb ta' sajż kbir, ħajkun eżattament kif suppost. Rosalind spjegat Moa News li dan is-santwarju se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Mammar bl-aqwa teknoloġiji preżenti biex jilqa' fih mal-mit kelb. Aħna jilna nikru s-santwarju tagħna mingħand il-privat, però l-privat ħajġi żviluppat, allura tlifna s-santwarju. Ingħatajna s-sena l-oħra dan il-post, ta' dan grati ħafna għax kieku biex nlaħqu għal dawn il-proġetti kollha diġà jibsa li jaħdilna dan il-proġetti ju f'idejh huwa rigal kbir għalina u għall-annimali kollha li għandna abbandonati fis-santwarju tagħna. Il-Ministru Borch tqar li l-għajnuna infrastrutturali f'din il-proġett qed iservi tal-eħen għall-annimali li jibgħatu fis-silenzju. Il-ħidma tagħna fil-qasam infrastrutturali mhijiex biss permezz ta' proġetti kbar li jiswew il-miljuni, hawnhekk qegħdin nintervjenu flimkien mal-AAA li qiegħda taħdem sabiex tkompletati l-assistenza lil dawk l-annimali li ġew abbandonati u l-Gvern wera l-kommitment tiegħu. Ta' kull sena l-AAA tilqa' fiħdana mal-mit kelb li jkunu sfgħu maħqura jew abbandonati. Dan sabiex ittihom il-kura u l-imħabba li jixraqilhom sakemm isibu xi ħadd li adottom.